F'serata fl-okkażjoni tal-ewwel anniversarju mill-mewt ta' Franz Sammut, organizzata mill-SKS f'Ħażebbuġ, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li jixraq li jitwaqqaf monument sħiħ għall-awtur nazzjonali Franz Sammut fraħalt welidu. Għas-sena d-dieħla innidu kompetizzjoni li għandna naħseb inħalluha miftuħa fil-forma tal-letteratura tagħha l-organizzaturi biex jiddeċidu aktar tard. Biex ninċentivaw talent żgħir ġdid u żagħżugħ għal-letteratura Maltija. Mis-sena d-dieħla se jibda jingħata wkoll il-Premju Franz Sammut tal-kittieba Maltin u Għawċin. Fi żmien għal Joseph Muscat il-libertà fost il-ġnus irridu nirbħuha kuljum permezz ta' raġir adultu responsabbli tagħna f'dinja fejn irid ikun l-aqal li jieħu post id-daqs. Matul is-serata li tmexxiet minn ġew Borġ f'isem l-SKS, tkellem l-awtur tal-ktieb Vassalli fil-ħolma Maltija Matthew Tewma li saħaq li Mikiel Anton Vassalli sar bniedem tad-demm u l-laħam fil-kidba il-ħolma Maltija ta' Franz Sammut. Alex Farrugia qal li fil-ktieb tiegħu Paċevil il-kritika ta' Franz Sammut lill-post modernizmu kienet li fil-waqt li fid-der jider laqa tal-ktajjen tal-imoddi fis-sustanza żammhom sħaħ kif kienu. Dr. Mark Sammut qal li missieru Franz rrid li bħala pajjiż noħorġu mis-sens ta' inferjorità nazzjonali li jabbewna bih sekli sħaħ ta' ħakma mill-barrani u li Malta tkun l-aqwa fl-Ewropa.